Iktar minn 40 avveniment se jiffurmaw il-programm kulturali tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta ta' din is-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li l-programm jinkludi avvenimenti differenti fosthom ta' mużika, l-arti kontemporanja, is-sfin, iċ-ċinema u t-teatru u l-opra fost oħrajn. L-avvenimenti tul l-2020 se jaraw il-partiċipazzjoni ta' kważi 300 artist lokali u internazzjonali. Fil-kalendarju jirritornaw avvenimenti stabbiliti bħal l-infjora ta' f'Mejju, il-Pageant of the Seas f'Ġunju u ċ-ċelebrazzjonijiet tradizzjonali tal-aħħar tas-sena. Magħhom jinaqdu wkoll avvenimenti ġodda bħal Summer in the City, avveniment sajfi għall-familji kollha f'Lulju u Awwissu. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason McAuliffe qal li wara s-suċċess ta' Valletta 2018, illum il-Belt Valletta għandha programm kulturali tagħha b'investiment ta' 3,500,000 euro. Għandna aġenzija, għandna entità governativa kulturali illi għandha programm esklusiv mibni għal bżonnijiet tal-Belt Valletta, pjazzezz, teatri, swali, imma wkoll żoni differenti fil-Belt Valletta. Kuntent ħafna b'dal-programm, anke għaliex fih ser inkomplu nkattru l-legat u tal-komunitajiet Beltin. Is-Sur McAuliffe spjega wkoll li l-programm kulturali jinkludi Strada Stretta Concept, intiż biex ikompli jagħti l-ħajja lil din il-parti ċelebri tal-kapitali Maltija. Min barra dan tul l-2020 se jinfetaħ il-Valletta Design Cluster f'dik li kienet il-biċċerija l-antika bilan li jaqqad flimkien il-kultura tal-kapitali mal-aqwa diżinjaturi lokali u internazzjonali. Se jkun spazju miftuħ għal pubbliku l-aktar il-komunità tal-Belt, ħloqna ġnien fuq il-bejt għall-ewwel darba, naħseb li l-ewwel tax-xorta tiegħu b'kollaborazzjoni ma' kumpanija internazzjonali Ġappuniża, imma wkoll ser ikun post fejn jagħti opportunitajiet ġodda għal gradwati żgħażagħ fil-qasam tad-disinn, fil-qasam tal-perizja u fil-qasam tal-graphic design. Il-Ministru għall-Kultura u Mbonniċi qal li l-Belt inbidlet f'ċentru kulturali mill-aqwa. Permezz tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta se titkompla l-ħidma fuq il-legat li ġabet magħha l-kapitali tal-kultura filwaqt li jissaħħaħ is-settur kulturali. Saħaq li permezz tal-Aġenzija qed tiġi provduta pjattaforma soda għall-artisti lokali, speċjalment minħabba li b'inizjattivi ta' din is-sura qed jitwessaw l-opportunitajiet artistiċi tagħhom kemm fuq livell lokali kif ukoll internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.